iktar minn 1000 esebitur u sponsor, 27,000 delegat, 550 kellim u 6500 operatur hemm involuti fil-fira tas-Sigma ta' din is-sena li se ssir bejn nhar it-tnejn u nhar il-ħamis. Sigma tiġbed li eluf ta' nies involuti jew interessati fil-gaming. Ftit jiem qabel il-ftuħ tas-Sigma morna sal-Mediterranean Maritime Hub fil-Marsa fejn għal darb'oħra se tittella s-Sigma u stajna naraw it-ħejjiet għaddejjin fl-aqwa tagħhom. L-uffiċjal kap tal-loġistika ta' Sigma, Gunter Mikallef De Cesare, qal li din l-attività twassal ukoll biex joħroġ l-element tas-servizzi u l-ħaddiema lokali. Għandna l-fuq minn 2000 ħaddiema, issa s-servizzi essenzjali bħad-dawl, bħal-ilma, kwalunkwe element huwa ovvjament maħdum minn element lokali. Ġifieri il-kontingent lokali huwa qawwi hawn Malta, ġifieri għandek kif qed taraw hekk għandek ħafna binjiet li huma maħdumin minn ovvjament għandek ħafna nies barranin, imma l-element Malti huwa qawwi. U hekk nieħdu gost li dil-event ovvjament ħassaħħaħ l-element lokali li hawn Malta. Il-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta, Ivan Filletti, spjega l-importanza ta' Sigma kemm fil-livell lokali u wkoll internazzjonali. Huwa l-ikbar event tal-iGaming li sir ġewwa d-dinja u jsir ġewwa Malta. U imbena minn ġewwa Malta, ġifieri hu twieled ġewwa Malta. Is-Sigma di turi s-saħħa tal-industrija tal-iGaming ġewwa Malta, turi wkoll is-saħħa ta' kwalità ta' impjiegi li l-industrija ġib fil-pajjiż ukoll. U rridu nkomplu naħdmu u nkomplu nħeġġu n-nies ukoll biex ikomplu jaħdmu f'din l-industrija u nkomplu nsaħħuha wkoll. Bħalma hu magħruf minn drabi oħra li ttella tis-Sigma fil-Marsa, din hija attività li tiġbed liha ħafna nies. U għalhekk li l-kap eżekuttiv tas-Sigma Emily Mikallef tkellmet fuq l-arranġamenti li saru biex jonqos kemm jista' jkun l-impatt fuq it-traffiku. Aħna għamilna numru ta' laqat mal-awtoritajiet Maltin u ħanna adottaw numru ta' suġġerimenti li għamlulna fosthom li ħanibdew l-event sija iktar tard, ħanibdew fl-10 mill-flok fid-9 u wkoll li ħanżidu x-shuttle bus u x-shuttle boat li ħajkunu qegħdin joperaw minn San Ġiljan, ta' Sliema u l-Belt. F'pajjiżna s-settur tal-logħob huwa l-ħobża ta' kuljum għal aktar minn 11,000 persuna u stmat li fl-aħħar snin dan is-settur iġġenera 1.5 biljun euro. Minn 1000 ruħ fl-2014 il-fira li tittella f'Malta saret tattira l fuq minn 25,000 persuna.